Bejn Jannar u Ottubru ta' din is-sena l-Ministeru ta' Tonio Fenek bid-dipartimenti u l-entitajiet li jaqgħu taħtu ta' 1053 direct order, jiġifieri ngħata kuntratt dirett lil kumpanija speċifika mingħajr ma nħarġet sejħa l-offerti. Dawn id-direct orders jammontaw għal aktar minn 14 miljun euro. Fit-tweġiba l-mistoqsija tad-Deputat Noel Farrugia fil-Parlament kien ikkonfermat li l-Ministeru tal-Finanzi nnifsu xtara prodotti u servizzi permezz ta' 31 direct order li ammontaw għal 700,000 euro 834. Fost l-entitajiet li għaw taħtu li taw direct order kien hemm Lena Malta li ta' 38 direct order blola valur ta' 7 miljun euro 12,271. Il-Gozo Channel ta' 60 direct order b'valur ta' 3 miljun euro 5,013,139 u l-Malta Enterprise ta' 54 direct order b'valur ta' kważi miljun euro nofs. Il-Malta Stock Exchange ħarġet minn 123 direct order f'temp ta' 10 xhur. Arms Limited ta' 10 direct orders b'valur li jaqbżu 700,000 euro. U bil-barka tal-Ministeru tal-Finanzi, anke l-Water Services Corporation, l-MFSA, id-Dipartiment tal-VAT, l-Awtorità tal-Lotteriji u l-OP, id-Dipartiment tal-Kuntratti tad-Dwana u l-Inland Revenue taw direct orders lill kumpanija speċifika mingħajr sejħa l-offerti.